Iġellieda tal-Armata Libjana tal-Lvant taħt it-tmexxija ta' Khalifa Haftar komplew javvanzaw fuq Tripli bi sfida diretta għall Gvern tal-Għaqda Nazzjonali li għandu s-sede fil-kapitali u li jirrikonoxxut mill-komunità internazzjonali. L-aħħar movimenti militari ħasbu li l-numru ta' pajjiżi tal-punent fost is-sejħiet biex il-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti jiltaqa' b'urġenza ħalli jindirizza l-kriżi. Sadan it-tant is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti Antonio Guterres kellu laqa' f'Bengazi ma' Khalifa Haftar f'tentattiv biex jevita gwerra ċivili ġdida fil-Libja. L-aħħar azzjonijiet mill-armata ta' Haftar li hija alleata tal-Gvern Libjan ibbażat f'Tobruk qegħdin jindikaw eskalazzjoni ferm perikoluża tal-konfront tal-poter fil-Libja li ilu għaddej mindu krolla r-reġim tal-eks dittatur Libjan Muammar Gaddafi fl-2011. Dan meta l-qawwiet ta' Haftar anke ħadu kontroll fil-belt ta' Garjan li tinsab fin-nofsinhar ta' Tripli u wara l-ġlied ma' qawwiet alleati tal-Prim Ministru Libjan Fayez al-Serraj li jgawdi l-għarfien tan-Nazzjonijiet Uniti. Fl-aħħar sigħat il-militanti ta' Miżrata li huma alleati mal-Gvern fi Tripli marru fl-inħawi tal-kapitali bilan li jiddefendu din il-belt kontra l-qawwiet ta' Haftar. L-eskalazzjoni tal-inkwiet tidher li sorprendit anke lin-Nazzjonijiet Uniti wara li Antonio Guterres aktar kmieni fil-ġimgħa kien mar fi Tripli biex jgħin organizza konferenza nazzjonali bbażata fuq ir-rikonċiljazzjoni nazzjonali u li kienet ippjanata għal dan ix-xahar stess. L-iskop tan-Nazzjonijiet Uniti jibqa' dejjem li tevita konfront militari fil-Libja u li twassal lejn soluzzjoni politika għall kriżi f'dan il-pajjiż. Sadan it-tant il-Prim Ministru Taljan Matteo Salvini sostna li l-Italja tinsab ferm preokkupata dwar il-potenzjal ta' konfronti armati ġodda li jistgħu jkunu devastanti għal-Libja. Minħa tagħha Russja rrifjutat allegazzjonijiet li qed tgħin il-qawwiet ta' Haftar u sostniet li tappoġġja kull ftehim politiku li jevita t-tixrid tad-demm fil-Libja.